F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema nwettqu flimkien ġie spjegat li l-Gvern ħadem qatih sabiex jiżviluppa il-Pjan Nazzjonali għall-Ikel Organiku, pjan li se jkun qed iwettaq miżuri oħra mill-Baġit 2023 sabiex tiġi assigurata s-sigurtà tal-ikel f'pajjiżna. Il-pjan ġie varat mill-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo flimkien mas-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġejja Sajd. Dan il-pjan jifoka fuq 3 pilastri li lan tagħhom huwa li joffru ikel organiku lokali ta' kwalità lil konsumatur filwaqt li joffru dħul sostenibbli għal produtturi Maltin u Għawċin. L-objettiv ewlieni huwa dak li pajjiżna jkollu 5% tal-art agrikola utilizzata għal bidja organika sas-sena 2030. Il-Ministru għall-Agrikoltura u s-Sajd Anton Refalo qal li permezz ta' dan il-pjan il-Gvern qed jatwa l-kunċett ta' sostenibilità kemm fil-livell ambjentali kif ukoll f'dak ekonomiku billi se jipprovdi inċentivi kemm lill-konsumaturi kif ukoll lill-produtturi. Fejn min-naħa waħda lill-konsumatur qegħdin nagħtuh prodott bnin u tajjeb bi prezz raġonevoli, min-naħa l-oħra wkoll il-produtturi qegħdin nagħtuhom il-valur miżjud u finalment qegħdin aħna naħolqu dawk l-eko sistemi importanti sabiex aħna wkoll nindugraw l-ambjent ta' madwarna. Min-naħa tagħha Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd irrimarkat li dan id-dokument li l-Gvern qiegħed jippreżenta huwa żvilupp tant kruċjali għal diversi setturi li bih qed jiġu fissati miri importanti għall produzzjoni tal-ikel lokali. Dan qed isir bilan li mhux biss tkompli tissaħħaħ l-ekonomija ta' pajjiżna imma titjib ukoll is-saħħa tal-Maltin u l-Għawċin. Ħares il-qudiem biex anke llum flimkien mal-esponenti dwar l-ikel organiku ikollna diskussjoni sabiex għal dawn is-7 snin li ġejjin infasslu l-pjan flimkien sabiex f'pajjiżna nkomplu nimbuttaw il-produzzjoni ta' ikel organiku mill-ibħra tagħna.